Suċċess għat-tim tan-nisa ta' Sliema Cavalieri Volleyball Club wara illi rebħu il-Father Tony Parnis Cup. It-tieni rebħa minn daqstant partiti deċiżivi kontra Falcons Volleyball Club. Fi żewġ partiti finali Sliema ħarġu rebbieħa bl-iskor identiku ta' 3-1. U sabiex waslu sal-finali Sliema l-ewwel elbu lill-imġar u wara fis-semifinali rebħu wkoll il-Balzan Flyers bl-iskor ta' 3-2. Kienet partita miftuħa għal kull riżultat fejn Sliema Cavalieri wara illi tilfu l-ewwel żewġ sets bl-iskor ta' 2-2 kontrihom, irkupraw għal 2-2 sabiex imbagħad eventwalment rebħu dak deċiżiv għall-iskor finali ta' 3-2. Dan kien it-tieni trofew fl-istorja tal-klabb billi ilu mwaqqaf biss mis-sena 2015. Fl-ewwel staġun tal-klabb Sliema kien irnexxielhom jispiċċaw fit-tieni post tal-kampjonat sabiex imbagħad sena wara rebħu l-kampjonat u ġew promossi għas-Super League. Din kienet it-tieni sena konsekuttiva illi Sliema irnexxielhom jaslu sal-finali tas-Super Cup.